Min ikollu il-jett li jiġi reġistrat għal vot għandu jiġi biss reġistrat fid-distrett u bl-indirizz li fih huwa soltu jammar. Dan huwa dak illi iswed fuq l-abjad tajt il-liġi fl-att dwar l-elezzjoni ġenerali, kapitlu 354 paragrafu numru 22. Iżda, b'mod mill-aktar surreali, fl-aħħar reġistru elettorali jidher li tfaċċaw 99 persuna irreġistrati fuq binja fis-siġġiewi li s'issa ċertament mhux abitabbli, bħalma jiġru filmati miġbuda minn News. Matul il-jum, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino, flimkien ma' Direttur tal-Kunsillieri Nazzjonalisti Charles Bonello u Kunsillieri Nazzjonalisti tas-Siġġiewi fetħu rikors il-qorti bilan illi ir-reġistru elettorali għall-elezzjoni ġenerali fuq ukoll għall-Kunsilli Lokali u tal-Unjoni Ewropea jiġi revedut minnu fih. Dan kif jidher li dawn id-99 persuna msemmija kellhom l-indirizz fuq in-numru tal-karta tal-identità maqlub f'salt wieħed fuq din il-binja tal-gvern illi s'issa għadha mhux abitabbli. Jiena il-biraħ flaxija mort ukoll kif diġettilkom personalment biex inkun nivverifika wkoll il-fatti. U minna mort, nastikom li ma kien hemm ħadd, din il-blokka ħafna minnhom miftuħin tista' jidħol u għadhom bil-plakek maqluwajn, ħafna minnhom kollox jiġifieri evidenti li m'hemm ħadd illi joqgħod fihom bla dawl bla ilma. U wieħed jara il-lift għadu mhuwiex hemm u wieħed jista' jara allura kif żgur li daw il-blokka appartamenti mhumiex abitabbli minn ħadd. Mistoqsi mill-ġurnalisti, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista nnota fatt interessanti li żewġ terzi minn dawn id-99 persuna il-kull ġejjin mis-distrett. Illi kombinazzjoni huwa wkoll l-istess distrett li fuq ikun kandidat il-Ministru tal-Housing Soċjali Rodrik Galdes. Nofshom mill-lokalità tiegħu minn ħal-Qormi. Kombinazzjoni. Issa, irrispettivament minn fejn u kif ħajvvutaw, hija ċara li dan huwa sistematika ta' m'hemmx persuna waħda għall-bejt. Il-qaleb l-ID card għax insejta li xtara dar ġdida u dwar xi ħaqt fiha. Kombinazzjoni f'daqqa u eventwalment nkun nipprovdu l-provi kif dan sar b'mod sistematiku u f'daqqa nqalbu daw l-ID cards kollha u hija evidenti allura li kien hemm xi ħadd warahom li mbutthom sabiex dan isir. U ħankun qegħdin nippreżentaw daw kollha saru l-applikazzjonijiet saru kollha fl-istess ġurnata u nkunu allura meta nkun qegħdin ninsemgħu daw ir-rikorsi nippreżentaw l-evidenza kollha li għandna sabiex ovvjament il-qorti tkun tista' tieħu d-deċiżjonijiet tagħha. Rikors iffirmat mill-avukati Karol Aquilina u Joseph Grek kien mitlub illi dan ir-rikors jiġi deċiż sa mhux aktar tard minn 14-il jum qabel il-ġurnata tal-votazzjoni, ċoe nhar il-ġimgħa 24 ta' Mejju. Michael Piccinino insista li l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjonijiet li ġejjin sansitra marru iżuru il-post bilan illi jagħmlu l-house visit sinonimi ma' dawn iż-żminijiet. Madankollu ovvjament ma sabu lil ħadd għaliex il-post mhux abitabbli. Il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista insista li quddiem dan kollu ma jistax ma jkunx hemm sospetti ta' imġiba qarrieqa. Ħalli nkunu ċari, il-Partit Nazzjonalista jiddefendi d-dritt ta' kull persuna li tivvota. U ħadd ma ħajitlef il-vot tiegħu permezz ta' din l-azzjoni. Sempliċement l-azzjoni hija sabiex kulħadd jivvota fejn għandu jivvota skont il-liġi. L-abbuż mhux aċċettabbli u l-Partit Nazzjonalista qabad dan l-abbuż u qed jieħu l-azzjonijiet kollha meħtieġa sabiex nassiguraw illi issir ġustizzja u kulħadd jivvota fejn għandu d-dritt li jivvota skont il-liġi. Francesco Catania, Net News.